Flisem tal misiru tal ibenu tal ispirtu santu amen. Tistow tibqgħu bil-qiegħda u minn għadu bil-wifqa. Iġi nispera jġibulu siġġu. Ħanidu t-talba li għallimna l-mulej. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li tritint kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna palma nafru li l-minu ħati għalina. L-addaħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni, amen. Sitna Marija Umm il-ħnina, San Pawl Missierna, San Franġisk tas-Sisi, fl-isem tal-Missieru tal-Ibenu tal-Ispirtu Santu, amen. L-għunet nirringrazzjakom ħafna tal-prezenza ta'kom li tagħmel dan l-att tal-prezentazzjoni mill-Arċisqof tal-kelma tal-Papa att ekleżjali. Il-Knisja mhijiex l-Arċisqof, il-Knisja hija l-komunità, il-familja tal-mulej miġbura madwar ir-raj tagħha. U għalhekk inħoss li l-kelma tal-Papa li waslitinna fil-forma tal-enċiklika Laudato Si, għanna inneduha fostna bħala Knisja. Lew qed nixtieq nirringrazzja lil min fi żmien qasir ħafna ħadem imma qutieq biex ikonna t-test tal-enċiklika bil-Malti. Nixtieq nirringrazzja pubblikament il-Francesco Pio Attart u anke lil Joe Huber għat-traduzzjoni tas-sintesi. Intom irċivejtu u intom deħlin daw iż-żewġ dokumenti. Ma nafx għaliex hemm aħda ħafna aħdar fihom, nistgħu timmaġinaw għaliex. U hemm ukoll il-Papa li ħares il fuq. Hija ħaġa sabiħa li aħna wkoll li konna l-kelma tal-Papa bil-Malti biex inkunu nistgħu nużawha anke fir-riflessjonijiet tagħna bħala komunità u individwalment. Jina nixtieq ukoll nirringrazzja lill-Reliġjonu Ħajja, il-Franġeskani Konventwali li għandhom dal-agreement ma' Santa Sede li jippubblikaw l-enċikliċi tal-Papa u li ħadmu flimkien ma' Djoċesi biex wasalna għal dan il-jum propju ftit tal-jiem wara it-tnedija formali uffiċjali ta' din l-enċiklika. Jina fil-prezentazzjoni tiegħi se nuża is-sintesi li ħarġet mis-Santa Sede stess. Għal-grazzja tal-la wara ħafna assistenza minna l-isfijiet mod speċjali il-prediċessuri tiegħi madwar id-dinja, is-Santa Sede meta toħroġ enċiklika tal-Papa tipprovdi wkoll sintesi biex tgħin lil dak li jkun jifhem malajr u fi ftit kliem il-messaġġ essenzjali. U jiena biex inkun anke fidil lejn l-ispirtu tal-enċiklika se nimxi b'mod fidil ħafna ma' din is-sintesi. Innutajt xi żbalji l-ewwel hemm li tajjeb nikkoroġu hawn flimkien għax qegħdin anke fit-test tal-enċiklika, imma dika dawk huma kif jiena kien jgħidilna l-professur tal-Kostituzzjonal pleasures yet to come. Meta tispirani x-xemx li qiegħda dritt f'għajnejja għandkom tkunu tafu, veru fl-enċiklika tispiċċa lilin mix-xemx, imma qed nixtieq ukoll insellem il-personalitajiet distinti, qed nieħu pjaċir li nara ċertu uċuħ li huma parti mill-istorja tal-pajjiż, il-presidenti emeriti. Imma anke l-preżenza tiegħek, Ministru Brinkat, hija ġest li napprezza ħafna. U nixtieq li twassal anke is-sentimenti ta' gratitudni tiegħi lill-Gvern ta' Malta. L-enċiklika kif tafu Laudato Si tieħu isimha mill-invokazzjoni ta' San Franġisk tas-Sisi, Laudato Si Mi Signore,
tkun infaħħar mulejja fil-kantiku tal-ħolqien, il-kantiku delle kreature. Li fil-lettura tura nħu l-opportunità li nsellem anke il-Ministru Falzon, ġiġa. Li fil-letteratura taljana, anzi fil-istorja tal-letteratura, anke moderna hija waħda mill-ewwel biex ngħidu hekk poeżiji li f'kull antoloġija tal-poeżija taljana issiba bħala waħda mill-mumenti żbieħ tal-bidu tal-poeżija bil-vernakolar, anke għaliex it-Taljan tal-Kantiko delle Kreature huwa rib ħafna anke l-Latin. Ma jdux frate, sole, sorella, luna. U intom tafu anke l-famus film ta' Zeffirelli, Fratello Sole, sorella luna, li ispirat propju minn frasi felici tal-Kantiko delle Kreature. Imma din l-invokazzjoni tfakkar li l-art, id-dar komuni tagħna, hija wkoll bħal oħtna. Li magħha naqsmu ħajjitna u bħalhom sabiħa li tilqana f'dirajha. Jiena naħseb waħda mill-affarijiet importanti jekk ikolli jekk tgħiduli 50 tkliem l-enċiklika x'tagħmel, x'kontribut essenzjali, apparti dak li kiteb illum f'ġurnal il-Ministru Brinkat, li apprezzajt ħafna, Ministru. L-ewwel nett għall-ambjent tagħti isem li huwa il-ħolqien. Il-ħolqien jippresupponi ħalliq. Mela l-ewwel ħaġa li tagħmel fondamentali l-enċiklika tal-Papa u għalhekk huwa profond ħafna t-titlu Laudato Si, li mill-ambjent, l-environment, dak li ngħidu l-ambjent, tagħmel innu ta' ringrazzjament lil-ħalliq. U peress li aħna wkoll kreaturi tpoġġi lilna f'dan il-kuntest wiesa li għamilna ħaġa waħda mal-ħolqien u li aħna ġejjin ukoll minn ħalliq. Allura tagħti aspett biex ngħidu hekk vertikali lill-kwistjoni ambjentali. Ma minn dan it-titlu profond li l-ambjent isir ukoll ħolqien u hu ħolqien, hemm allura r-responsabilità. Ir-responsabilità li l-ħolqien peress li huwa don mhux qiegħed hemm biex nisfruttah tant biex nużah b'mod sostenibbli u nindukrah. U dik hija inħossjina l-filosofija konkreta u essenzjali tal-enċiklika tal-Papa Laudato Si. Evidentement il-Papa ħafna iżjed paġni minn dan it-30 sekonda osservazzjoni tiegħi għax anke jekk taraw it-traduzzjoni bil-Malt li tqasmet aħna wasalna l-grazzja tal-aħna l-Maltin dejjem tajbina records 255 l-edizzjoni tal-Santa Sede 192. Imma din hija enċiklika mhix żgħira. Din oħtna, jgħid il-Papa fin-numru 8, qed tipprotesta għal ħsara li nġibula meta nħadmu b'mod irresponsabbli u nużaw mill-ġid li Alla għanija bih. L-għajta tagħha, l-għajta tal-art ta' din oħtna, maquda ma dik tal-foqra qed titlob lil kuxjenza tagħna biex tistedinna narfu id-dnubiet kontra l-ħolqien. Xi ħaġa oħra li rrid ngħid b'mod ġenerali huwa li diversi mumenti il-Papa jinkludi l-ambjent mal-kategorija tal-foqra. U allura meta jitkellem dwar ir-responsabilità li għandna għall-foqra, jinkludi anke l-ambjent, mod speċjali l-art, u l-elementi kollha tal-ħolqien. Il-Papa jfakkarna dan billi tenni kliem il-Patriarka Bartolomeo Ekumeniku ta' Konstantinopli Bartolomeo, li għajtek jagħmel lista ta' dnubiet moderni Bartolomeo.
Lill-bnedmin jeqirdu id-diversità biologika. Lill-bnedmin jikkompromettu l-integrità tal-art u l-ġibu l-bidla fil-klima. Lill-bnedmin inizzu l-miet, il-ħamrija, l-arja, dawn kollha huma dnubiet. Aħna ħafna drabi niffissaw xi numri mill-10 kmandamenti u ninsew li għandna anke responsabiltajiet oħra fil-ġustizzja u fis-solidarjetà li jafu jkunu anke dnubiet ħafna iżjed serji. It-tweġiba adattata għal dan kollu hi dik li San Ġwan Pawlu t-tieni kien sejħilha konverżjoni ekoloġika globali. Interessanti li ċertu kliem li sensibu fl-enċiklika mhuwiex ta' Franġisku, imma għandu anke storja fil-Maġisteru reċenti, mod speċjali nibdew minn San Ġwan 23, Pace Minterris il-Quddiem. F'mixja bħal din il-mudell per eċċellenza ta' kif għandna nieħdu ħsieb tad-dgħajjef u ta' kif ngħixu l-ekoloġija integrali b'mod awtentiku u San Franġisk tas-Sisi. Fih naraw sal-ima punt l-ozza tan-natura, il-ġustizzja mal-fqar, l-impenn fis-soċjetà u l-paċi interjuri ma jistgħux jinfirdu minn xulxin. Huma biex ngħidu hekk kategoriji, valuri li hemm bżonn aħna niskrobuhom biex ngħidu hekk f'sinfonija armonija integrali. L-enċiklika Laudato Si hi mibnija fuq il-kunċett ta' l-ekoloġija integrali. Bħala mudell li għandu ħila jfisser b'mod koerenti ir-relazzjonijiet fondamentali tal-persuna. U hawnhekk għandna erba' kategoriji, ħafna drabi aħna tradizzjonalment konna nieqfu fuq tliet kategoriji. Il-Papa bil-Laudato Si jinkludi r-raba' kategorija u allura ngħidhom kif ormai issa huwa id-dottrina soċjali tal-Knisja, mela jiena rrid nieħu ħsieb ir-relazzjoni tiegħi ma' Alla, ir-relazzjoni tiegħi miegħi n-nifsi, ir-relazzjoni tiegħi mal-bnedmin l-oħra, u l-Papa jżid dil-kategorija essenzjali ir-relazzjoni tiegħi mal-maħluq, mal-ħolqien. Hija biex ngħidu hekk ir-raba' dimensjoni tal-ħajja morali tan-nisrani u jinaħoss anke ta' kull bniedem. Kif jispjega l-Papa nnifsu fil-paragrafu 15, din il-mixja tieħu l-ħajja bismih spiritwali tal-aħjar frott mit-tiftix xjentifiku li għandna disponibbli llum. U nħalluh biss imiss il-ġewwieni tagħna u joffri bażi konkreta għal mixja etika u spiritwali li tiġi wara. Ix-xjenza hija l-istrument privileġjat li biha aħna nistgħu nisimgħu l-għajta tal-art. U jien naħseb dan huwa mument importanti ħafna essenzjali fid-dottrina soċjali tal-Knisja fejn mhux assolutament m'hemmx konflitt bejn ix-xjenza u l-fidi. Immanzi il-Papa qed jgħid ix-xjenza tagħtina l-istrument, il-lingwaġġ biex aħna nkunu nistgħu nagħmlu konsiderazzjonijiet etiċi, morali u anke spiritwali fil-ħajja tagħna. Mela ix-xjenza bħala alleata essenzjali tal-ħajja spiritwali u tal-ħajja nisranija. Imbagħad il-Papa biex nantiċipa ftit jagħmel kritika ta' teknokrazija, ġifiri tal-poter li jingħata li t-teknoloġija jew li l-kapaċità li inti toħloq. Ma l-kapaċità li inti toħloq, li inti tibni, trid tkun sostenibbli, irid ikollha wkoll ir-rażan biex tkun verament espressjoni matura ta' mħabba lejk innifsek, lejn Alla lejk innifsek, lejn sħabek u lejn il-ħolqien. Fil-kapitlu 2 il-Papa jagħti wkoll ċertu input mill-istorja tas-salvazzjoni anke mill-rikkezza ta' tradizzjoni ġudeo-kristjana biex jagħtina ċertu spunti
teologiċi li narawhom flimkien li mbagħad jiġu żviluppati wara. Fil-kapitlu 3 jkompli l-analiżi skużawni tal-eruq tas-sitwazzjoni attwali, hawnhekk tibda b'xi mod il-kritika li jagħmel il-Papa għall-kultura attwali, hekk li nkunu nistgħu nifhmu mhux biss is-sintomi imma wkoll il-kawżi li żjed qawwija. Imma nistgħu ngħidu li r-ruħ tal-enċiklika huwa l-kapitlu 4 li propju jitkellem dwar l-ekoloġija integrali. L-għanu li elabora l-profil tal-ekoloġija integrali li fid-dimensjonijiet diversi tiegħu jiġbor il-post speċifiku li jokkupa l-bniedem f'din id-dinja u relazzjoni tiegħu mar-realtà ta' madwaru. Fuq din il-bażi l-Papa Franġisku mbagħad biex ngħidu hekk ir-ruħ ta' din l-ispiritwalità jgħaddi għall-linji għat-tiġdid tal-politika internazzjonali, nazzjonali u lokali. U anke jagħti indikazzjoni dwar il-proċess ta' deċiżjonijiet fil-qafas pubbliku u imprenditorjali ta' relazzjonijiet bejn il-politika u l-ekonomija u bejn ir-reliġjonijiet u x-xjenzi mibnijin fuq dialogu trasparenti u onest. Fl-aħħar bil-konvinzjoni li kull bidla titlob motivazzjoni u mhix edukattiva, il-kapitlu 6 tal-enċiklika jipproponi xi linji ta' żvilupp uman imnebbaħ mit-teżor tal-esperjenza spiritwali nisranija. Dan l-aspett l-enċiklika tagħlaq billi tagħti it-test ta' żewġ talbiet, l-ewwel waħda biex tingħat ma' bnedmin ta' reliġjonijiet oħra u t-tieni għall-insara biex bekk l-enċiklika tem l-istess atteġġjament ta' talb li bih tiftaħ. Jiena nistedinkom peress li l-kol kemm aħna għandna wkoll l-enċiklika li bħala konklużjoni tal-li din nilaqa tagħna nitolbu dawn iż-żewġ talbiet li l-Papa qiegħed jissuġġerixxi. Kull kapitlu jitratta tema partikolari b'mod speċifiku tiegħu imma tul l-enċiklika dawn it-temi jitfaċċaw mill-ġdid kontinwament. U x'inhu huma dawn it-temi? Li l-Papa jiġbor fin-numru 16 u jgħid isma' jiena f'din in-niżġa li l-enċiklika għandi f'moħħi dawn it-temi fondamentali. Il-konvinzjoni li fid-dinja kollox u marbut b'mod radikali sfiq ma' xurxin. Hemm ukoll il-kritika tal-paradigma ġdida u tax-xejrid ġodda ta' poter li ġejjin mit-teknoloġija, din hija kritika li ġa rriferejt għaliha. Hemm stedina biex infittxu modi oħra ta' kif nifhmu l-ekonomija u l-progress li m'għandhomx jibżgħu mill-kelma sostenibilità. Il-valur propju ta' kull ħlejqa. Lina xi ħaġa li jiena impressjonatni u toġobni ħafna fl-enċiklika, il-Papa jinsisti li kull ħlejqa, anke din is-siġra tal-Oleandru hawn, għandha sinifikat fi anfisha. Mhix bi strument għalija il-bniedem li huwa qiegħed fl-apiċe tal-ħolqien. Is-sens uman tal-ekoloġija imma huwa importanti għaliex aħna bid-don tal-intelligenza maħluqin fuq iġbija ta' Alla għandna allura missejħa li nuru l-imħabba li hu għandu għall-ħolqien tiegħu. Jekk jiena maħluq skont iġbija ta' Alla jiena msejjaħ għall-imħabba li hu stess juri lil-ħlejjaq tiegħu. U jekk jiena minflok inħares il-ħolqien bħalma jagħmel minħalqu, il-ħolqien neqirdu qed inkisser ukoll fija nnifsi iġbija ta' Alla li hemm fija. Il-Papa jitkellem dwar il-ħtieġa ta' dibattiti sinċira u onesti, responsabilità serja tal-politika internazzjonali u lokali, u jitkellem ukoll dwar il-kultura tal-iskart u l-proposta naħseb jiena verament urġenti u essenzjali ta' stil ġdid ta' ħajja. Li hu jiġbora fil-kelma sobrieta, ir-rażan,
li aħna namlu kollox bil-qis. Tamin japprezza li fl-enċiklika l-Papa mhux biss jikkwota il-Papijiet, il-predeċessuri tiegħu, imma anke awturi ortodossi, il-Patriarka Bartilmew, protestanti, imma anke il-mistiku iżlamiku għali għal-Kawas. U din hija xi ħaġa sabiħa li aħna anke fil-Maġisteru Kattoliku napprezzaw iż-żbuħija tal-mistika anke f'reliġjonijiet oħra. L-aħħar punt f'din l-introduzzjoni ġenerali hija l-fatt li ma tistax tagħmel eżami ta' kuxjenza ta' sew nisran illum mingħajr ma tinkludi ir-relazzjoni tiegħek mal-ħolqien. U għalhekk aħna meta nagħmlu eżami ta' kuxjenza u forsi anke nagħlmu l-istudenti tagħna jirriflettu ftit fuq il-prinċipji morali tagħhom u kif qegħdin jimxu fuqhom, ninkludu anke l-eżortazzjoni li jaħsbu sewwa kif qegħdin jittrattaw il-ħolqien, il-ħolqien ta' marwara. Importanti ħafna li ma ninsewx imma li l-enċiklika huwa dokument ta' talim ta' maġisteru huwa dokument pastorali u spirituali. Mhuwiex qiegħed biex jissostitwixxi l-politika, imma qiegħed biex il-politika jimmotiva. Jidħol fi dialogu anke ma min għandu ir-responsabilità ċivili. U jiena naħseb li din hija kontribuzzjoni li anke kontribut li aħna l-insara hemm bżonn nagħmlu b'umiltà mingħajr ma nibżgħu u anke bil-kuraġġ li ma jibżax mill-prezz li tħallas meta titkellem. Dak li jiġri l-ewwel kapitlu huwa dak li jiġri fid-dar tagħna. Il-Papa qed jagħmel analiżi fl-ewwel kapitlu ta' kif jara anke blajnuna ta' xjenza jgħidu stess is-sitwazzjoni li qegħdin fiha. U jsemmi seba' punti. It-tniġġis u t-tibdil fil-klima jibda mal-ewwel bis-sintomu, forsi l-iżjed allarmanti, il-kwistjoni tal-ilma, it-telfien tal-biodiversità li inti ma jkollokx biss il-qarsu fil-kampanja Maltija li huwa sintomu li l-art tarbtet, imma jibqa' jkollna xari fejn il-pjanti endemiċi li jenna ingawduhom eluf ta' snin nibqgħu insibuhom. Dik hija l-biodiversità. Id-deterjorament tal-kwalità tal-ħajja umana u d-degradazzjoni soċjali qed jgħid isma' hekk aħna l-ambjent naturali ma nibżgħux għalih se mbagħtu aħna wkoll. L-inġustizzja planetarja u anke jagħmel ftit il-ment dwar id-djufija tar-reazzjonijiet b'implikazzjonijiet ambjentali. Jitkellem ukoll dwar id-diversità tal-opinjonijiet. Dwar it-tniġġis u l-iskart u l-kultura tal-iskart jgħidlek il-Papa, it-tniġġis jolqot ta' kuljum il-ħajja tal-bnedmin konsegwenzi gravi fuq saħħithom tant li jwassal għal miljuni ta' mwiet bikrija. Fil-waqt li d-dinja d-dar tagħna donna qed tinbidel dejjem iżjed f'depożitu kbir ta' żibel. Permettu li l-espressjoni metni kwota l-Papa jinsewa, ġifiri għandi la soluzzjoni l-esta. Fler ta' dawn id-dinamiċi hemm il-kultura tal-iskart. Ekku, ġina mhux ngħidlek tort jiena Francesco Pio, ta' għax inti traduċej dak li kien hemm. Ġifieri m'hemmx fejn waħħal fik, se waħħal fil-Papa sew, right? Hemm bżonn niġġildula din il-kultura tal-iskart. Billi nadottaw modelli ta' produzzjoni mibnija fuq l-użu mill-ġdid u riċiklaġġ. Jiena nammira ħafna it-tfal tal-iskejjel tagħna huwa anke biex ngħidu hekk sinjal
ta' gratitudni li aħna għandna nagħtu anke lill-awtoritajiet governattivi tagħna, meta jiena ninnota fil-ġenerazzjonijiet il-ġodda dan din il-kultura li inti tirriċikla, li inti tħossib l-ambjent. Inħoss li din hija success story f'pajjiżna li hemm bżonn nibnu fuqha. U li hemm bżonn ukoll insemmuha. Inħoss li aħna ħafna drabi nkunu negattivi imma hemm bżonn ukoll ninkoraġġixxu l-xulxin f'dak li qed jirnexxi u dak li huwa tassew suċċess. Il-Papa jgħid imma li sfortunatament il-progress din id-direzzjoni u skars ħafna. L-Italja kien hemm video naħseb qiegħed fuq YouTube ukoll ta' wieħed li jiġbor ir-refuse kollu magħżul imbagħad imur fam u jpoġġi fl-istess post. Jiġifieri dak li għamlet il-popolazzjoni minġabba li skart imbagħad irvinaħ xorta fl-effettiju. Jiġifieri irid ikun hemm evidentement il-motivazzjoni f'kull moment tal dan il-proċess. Il-Papa jitkellem fuq it-tibdil fil-klima u aħna l-Maltin għandna nkunu gburin ukoll li fil-qasam internazzjonali konna pionieri biex il-climate change tkun fuq l-aġenda internazzjonali bħalma konna wkoll pionieri fil-kunċett tal-drittijiet tal-ġenerazzjonijiet futuri. Dawn huma biex ngħidu inizjattivi fuq livell internazzjonali li l-inna jagħmlulna unux u li ħafna drabi maħniex jew informati fuqhom jew ma nsemmuhomx biżejjed. Jiġri dinha r-Repubblika ċkejkna f'nofs il-Mediterran fid-dritt internazzjonali fuq il-qafas internazzjonali poġġiet żewġ biex ngħidu hekk valuri li l-Papa mbagħad isemmi kemm id-drittijiet tal-ġenerazzjonijiet futuri minħabba Law of the Sea, l-inizjattiva tal-Law of the Sea li kienet ibbażata anke fuq din the rights of future generation u anke il-kunċett ta' climate change u il-fatt li din għandha tkun fuq l-aġenda tal-United Nations. Kif illum għeda, evidentement. Li nippreservaw il-klima li l-ġid komuni hija waħda mill-isfidi prinċipali tal-mument għall-umanità. It-tibdil fil-klima qed jaħqar popolazzjoni sħaħ u waħda mir-raġunijiet tal-movimenti migratorji. Imma ħafna minn dawk li jżommu għalihom iżjed riżorsi u seta ekonomika jew politika donnhom ħsiebhom fuq kollox kif jgħattu il-problemi u jaħbu is-sintomi tagħhom. Din hija akkuża li l-Papa jagħmel fil-numru 26 li tamin jaħseb fuqha. Il-Papa jinsisti fuq il-kwistjoni tal-ilma essenzjali għal ħafna popolazzjonijiet mhux inqas għalina wkoll, aħna għandna l-grazzja tal-Alla li għandna l-baħar nistgħu nikkonvertuh f'xi ħaġa li nistgħu nixorbu b'mod insomma b'xi mod. Imma mhux kulħadd għandu l-baħar. Jiena meta naħseb f'tant immigrati li jiġu fuq il-kosta tal-Mediterran ngħid dawn qatt ma raw il-baħar. Qatt ma raw il-baħar. Il-Papa jinsisti fuq il-ħarsin tal-biodiversità, kelli ċans nikkummenta b'mod biex ngħidu hekk ħafif, imma irrid ninsisti fuq xi ħaġa li jgħid fin-numru 42 il-Papa. Billi l-ħlejjaq kollha huma mxirka f'komunjoni bejniethom, kull waħda minnhom għandha valur li għandu jiġi rikonoxxut b'rispett u ammirazzjoni. Għax aħna il-ħlejjaq kollha ħajjin għandna bżonn ta' xulxin. Mela aħna fil-kredu ngħidu x-xirka tal-Qaddisin, imma hemm bżonn nibdew nemmnu tassew fix-xirka ta' min hu maħluq, tal-kreaturi, fix-xirka tal-ħolqien. Alla li ħalaq dak li jidher u dak li ma jidhirx, hemm ix-xirka veru tal-Qaddisin, imma hemm ukoll ix-xirka ta'
Aħna li aħna maħluqin, aħna kreaturi. Il-Papa jitkellem ukoll fuq modell ta' żvilupp li jieħosib jevita degradazzjoni soċjali. Il-modell tal-iżvilupp attwali qed jikkondizzjona direttament il-kwalità tal-ħajja tal-biċċa kbira tal-umanità u qed juri kif it-tkabbir tal-aħħar żewġ sekli ma ġabx fl-aspetti kollha tiegħu progress veru sħiħ u titjib fil-kwalità tal-ħajja. Ħafna bliet jgħid il-Papa fin-numru 44 huma strutturi kbar ineffiċjenti li konsmaw bla rażan kemm ilma u enerġija u qed isiru mkejjen li lanqas tista' tgħix fihom mill-aspett ta' saħħa fil-waqt li l-kuntatt man-natura u limitat, bl-eċċezzjoni ta' spazji li huma riservati għal xi ftit privileġġjati. Jiena inħossli anke kif nippjanaw l-ambjenti ġodda tagħna hemm bżonn nagħtu spazju ta' arja u ta' green li jkun hemm il-pjanti, li jkun hemm is-siġar, li jkun hemm il-fjuri. U dak mhux lussu huwa bżonn. Aħna għandna di tendenza kif naraw għalqam dawra mill-bini u dina mhux għaw diżett mela ibnija bil-konkos, għamilha flus. Imminti qed teqret spazju li l-ħajja tiegħek jirrendiha aħjar u sabiħa. Dak ukoll għandu valur. Il-Papa jitkellem dwar l-inġustizzja globali għaliex evidentement min għandu ħafna u min għandu ftit u il-ħafna sfortunatament għandhom ftit. U jagħmel din l-espressjoni qawwija ħafna fin-numru 49 il-karba tal-art u l-karba tal-foqra. U hemmhekk il-Papa jkompli jinsisti fuq dit-tema li semmejt li l-art sfruttata jpoġġija fuq il-livell ta' kategorija oħra ta' ħlejqa biex ngħidu hekk sfruttata u fqira. L-aħħar il-ment tal-Papa fuq is-sitwazzjoni attwali hija reazzjonijiet dgħajfa hawnhekk huwa l-iżbalżajr li huwa l-uniku wieħed pratikament li nista' nindika tajdu li x'kemm jinfitt intom tafu diġà li jiena fitt. Imma innutajt li anke fl-enċiklika stess jekk intom tħarsu ftit lejn in-number ħa nara ftit jiena ukoll. Ekku, page 57, jekk tiftu page 57. U hemm in-number 6 id-dajfin mela id-dajfin mhux tar-relazzjonijiet, tar-reazzjonijiet. Tar-reazzjonijiet, mhux relazzjonijiet, reazzjonijiet. Fil-fatt jekk tinnutaw biex apparti li għandi l-indiċi bit-Taljan, imma il-54 jgħid ta' min josserva kemm dajfa ir-reazzjoni politika. Mela dik anke fis-sintesi żballi ħarbinna lilna l-Maltin nitolbu maħfra lil Papa jaffrinna żgur u nikkorreġuha fl-edizzjonijiet li jmiss. Il-Papa jitkell reazzjonijiet minn flok relazzjonijiet. Ir-reactions, jew il-Papa isma' aħna dajfin wis, jew nibżgħu, jew ma nitkellmux, jew kulħadd sibu biex jagħmel borżaliri jew isama euros insomma. L-Evanġelu tal-ħolqien, it-tieni kapitlu, il-Papa jitkellem dwar id-dawl li toffri l-fidi. U jgħid il-ħaġa importanti, id-mirijiet lejn in-natura jifformaw parti mill-fidi nisranija. Mhux optional, jifformaw parti mill-fidi nisranija. U espressjoni sabiħa ħafna tal-Papa wkoll dak alla li jeħles u jifdi u l-istess wieħed li ħala l-univers. Mela aħna inqimu alla li huwa redentur, salvatur, imma wkoll alla ħalliq. U jsalva
għaliex ħalaq. ħalaqna, mbagħad aħna għamilna li ridna u salvana. Bat il-libnu, sar parti mill-ħolqien li ben talla imminnhom jgħid il-Papa biex isalvana. Imma dan alla ħalliq tant riet isalva l-kreatura tiegħu u l-ħolqien li bat il-libnu li jsir ħolqien bniedem biex isalva l-ħolqien. Dan huwa misteru kbir li aħna moħna ċkejken wis biex nifmuh, imma huwa jgħajjat u jkanta ħnina, maħfra u mħabba. Skont il-Bibja, jgħid il-Papa, it-tret relazzjonijiet huma mfarka mhux biss minn barra qed ngħidu aħna il-bniedem ma' Alla, l-bniedem jew in-nifsu, il-bniedem mal-oħrajn. Imma anke ġo fina meta aħna ma nibżgħux għall-art inkunu qegħdin infarku lil anfusna u dan it-tifrik il-Papa jgħid huwa id-dnub. Il-ħolqien jgħid jista' jinftiehem biss bħala don li ħireġ li jnixxi mingħajr mill-id miftuħa tal-missier ta' kulħadd. Jekk nagħmlu ftit biex ngħidu hekk nota ikonografika, jekk intom taraw l-ikoni orientali jew ankella anke l-affreski antiki, il-missier mhuwiex bid-daqna imma huwa qit. Qit miftuħa. Qit miftuħa imdawra bisħab jew bl-istilel fuq net. U dik hija l-ewwel ikonografija nisranija għall-missier. Qit miftuħa li ma tingħala qatt. Għax m'għandix għalfejn tirċievi, hija sempliċement don. Iħin kollu jagħti l-missier. U din hija wkoll dak li jikkonferma l-Papa din l-id miftuħa qatt aħna ħafna drabi dejna niftuhom minn bagħad, taf x'inti, ġib lawt uħu xlem, l-id tal-missier hija dejjem miftuħa, hija dejjem don. Mill-ħlejja maħluqa naslu għall-ħnina kollha mħabba tal-mulej. Il-messaġġ ta' kull ħlejqa fl-armonija tal-ħolqien kollu din hija importanti ħafna nħoss jien għaliex il-Papa jgħid kull ħlejqa għandha funzjoni u m'hemm xejn bla sens. Meta qrajta jien ftakart fid-dubbien għax qatt ma fimt għaliex jeżisti. Imma issa jiena se jkolli nirrifletti ftit nieqaf u ngħid forsi biex nikber fil-paċenzja ma nafx. Imma ġifiri il-Papa jgħid m'hemm xejn bla sens. Mbagħad biex ngħidux imbagħad il-nemus fis-sajf. Kun fuq xi gallerija u tispiċċa imbiċċer u orrajt, issa rrid jiena niftakar li fil-numru 84 il-Papa jgħid li m'hemm xejn bla sens. Nistgħu ngħidu li flimkien ma' rivelazzjoni propja mlisna fl-Iskrittura mqazza hemm ukoll wirja divina fid-dija tax-xemx u meta jaqallej. Dan huwa parti mument poetiku ta' San Juan Pawlu it-tieni. Imma il-Papa jitkellem ukoll f'dan biex ngħidu il-kapitlu li jagħti il-fundament bibliku ta' dak kollu li se jisegwi, jitkellem ukoll dwar il-komunjoni universali. L-ġejna maħluqa mill-istess missier, aħna l-koll esri tal-univers, aħna maqudin fl-imkien brabtiet li ma jidrux unsawru għamla ta' familja universali. Komunjoni għolja li tmexxina lejn rispett qaddis, maħbub u għumli. U jitkellem dwar id-destinazzjoni komuni ta' tqassim tal-ġit. U jgħidlek, l-art hija essenzjalment wirt wieħed komuni. L-frott tiegħu għandu jitgawda minn kulħadd. U minnu sit tabiċċa minnu, u msejjaħ jamministraħ bir-rispett għal benefiċċju tal-imġiba soċjali li jqis fuq kull forma ta' proprjetà. Il-Papa biex ngħidu hekk f'kunċett li mhux il-bogħod mid-dottrina mhux bis-soċjali manke soċjalista jgħid li kull biċċa art il-proprjetà privata għandha
donnu pis, penio, ran, liua e dover tassit li usa al gjit comuni, inti tuza biex jikber il gjit u anke jikber il gjit comuni. Evidentement, jek inti mbat il biodiversità salva, itkun ukoll qiegħed tippromovi il gjit comuni. Il-ħarsa ta' Ġesù hija ħarsa li dejjem hija f'armonija sħiħa mal-ħolqien mingħajr ma jiddisprezza l-ġisem, il-materja u l-affarijiet li jnissru il-ferħ fil-ħajja. U l-Papa jgħid dak li għad ftit ilu, persuna tat-Trinità daħlet fl-Univers maħluq, qasmet fid-destin tiegħu sas-salib. Sa mill-bidu tad-dinja imma b'mod partikolari mill-inkarnazzjoni, il-misteru ta' Kristu jaħbem bil-moħbi fir-realtà naturali kollha. It-tielet kapitlu jagħmel analiżi tal-er uman tal-kriżi ekoloġika. U hawnhekk il-Papa jagħmel il-kritika tiegħu fuq dak li jsejjaħlu it-teknokrazija, il-poter esaġerat tat-teknoloġija fuq il-bniedem. U l-ewwel punt huwa propju li huwa tajjeb jgħid, ovvjament irridu nkunu anke pożittivi li nafu u napprezzaw il-benefiċċji tal-progress teknoloġiku minħabba l-kontribut li jagħti lill-iżvilupp sostenibbli, imma t-teknoloġija tagħti lil dawk li għandhom f'idejhom dan l-arfien poter ekonomiku biex jisfruttawh. Tagħtihom seta' fuq ħafna bnedmin. Imma ma din is-seta' hemm bżonn ikun hemm ukoll responsabilità. U allura l-umanità għandha bżonn etika b'saħħitha u kultura u spiritualità ta' sostenibilità. Il-Papa jilmenta fuq il-globalizzazzjoni tal-mudell teknokratiku. Tfisser li l-oġġetti jistgħu jiġu manipulati mingħajr limiti. Imma il-Papa jgħid jekk nagħmlu hekk inkunu qegħdin verament nagħmlu inġustizzja kbira. L-ekonomija tassumi kull żvilupp teknoloġiku għal skop ta' profitt. Imma l-Papa jgħid is-suq waħdu ma jistax jiggarantixxi l-iżvilupp sħiħ tal-bniedem u l-inklużjoni soċjali. Il-fatt li xi ħaġa xi ħadd huwa lest li jixtri għalqa ma jfissirx li għandin biha. Għax inkella bil-fors qiegħed inċedi għar-regola tas-suq. Li kollox jintrabat mat-teknoloġija biex insolvu kull problema jfisser li naħbu l-problemi veri u l-aktar profondi tas-sistema dinjija. Minħabba li l-progress tax-xjenza u tat-teknika ma jfissirx progress tal-bniedem u tal-istorja, hemm bżonn jgħid il-Papa fin-numru 114 bżonn ta' rivoluzzjoni kulturali koraġġjuża. Papa jitkellem dwar ir-relativiżmu prattiku meta jitkellem ukoll dwar l-idea li l-bniedem huwa ċ-ċentru tar-realtà u tal-univers. Jekk il-bniedem isir il-kriterju ta' x'inhu tajjeb jew ħażin, nispiċċaw li ninsew li aħna ħolqien mal-ħlejjaq l-oħrajn u t-tajjeb jiġi dak li huwa utli għalija. Il-Papa jitkellem ukoll dwar il-ħtieġa li niddefendu x-xogħol. Għax ix-xogħol hu bżonn u parti mis-sens tal-ħajja fuq din l-art triq biex biha l-bniedem jikber, jiżviluppa u jilħaq il-milja tiegħu. Fil-waqt li jekk nirrifjutaw li ninvestu fil-persuni biex nikzbu profitt immedjat akbar, inkunu nagħmlu ħsara kbira lis-soċjetà. L-innovazzjoni teknoloġika il-Papa jara blenti kritika imma anke pożittiva għaliex hemm minnhom fil-numru 135 jitkellem dwar il-famużi OGMs, l-organizmi mibdulin ġenetikament.
organically. Che finì? Modified organisms, immaginavi, ecco, l'OGM. Lì una questione di carattere il Papa complesso. Al che invece con la libertà economica, limina effettivamente gaudi col hat, scicoltanti con emzon in edo limitu, lil daucli andom fedeom risorsi, o saha finanziari igbar. Ibda mil concentrazioni tarti e produttivi fidei nel ftit. U e ti referi a realtà, per esempio, fl'America, tanno sinar min fejju fejn per esempio signor Iqbar jippruvaw jiddominaw il-foresti għal-qlieħ tagħhom. Ma mhux biss pjantaġġuni Iqbar fejn huwa r-rikkezza hija f'idejn il-ftit. Ir-raba kapitlu titkellem dwar u din hija biex ngħidu hekk ir-ruħ tal-enċiklika l-ekoloġija integrali. U din hija l-qofol tal-proposta tal-enċiklika. Fid-diversi dimensjonijiet tagħha tħares il-post speċifiku li għandu l-bniedem f'din id-dinja u relazzjoni tiegħu mar-realtà ta' madwaru. Infatti ma nistgħux nqisu n-natura bħala xi ħaġa maqtuha minna jew bħala sempliċi sfond ta' ħajjitna. Dan jgħod għal dak kollu li nagħmlu fid-diversi oqsma. Fl-ekonomija u fil-politika, fil-kulturi differenti, partikolarment dawk li jinsabu medda, u saħan sitra f'kull moment tal-ħajja ta' kuljum. Illum l-analiżi tal-problemi ambientali ma tistax tifrida mill-analiżi tal-kuntesti tal-bniedem, tal-familja, tax-xogħol, mir-relazzjoni ta' kull persuna ma' ħanfisa. U għalhekk u fondamentali nfittxu soluzzjonijiet sħaħ. Li għatu kas tal-mod kif is-sistemi naturali jinteraġixxu bejnietom u mas-sistemi soċjali. M'għandniex żewġ kriżijiet separati jgħid il-Papa, waħda ambjentali u l-oħra soċjali, imma kriżi waħda u komplessa soċjo-ambjentali. Sara li nagħmlu l-ambjent qegħdin nagħmluha lilna nfusna. Din hija biex ngħidu hekk xi ħaġa li rridu nkunu tassew persważi minnha. Ħsara li nagħmlu l-ambjent qegħdin nagħmluha lilna nfusna. Allek il-Papa għandu ħames punti f'dan il-kapitlu, l-ewwel jitkellem dwar ekoloġija ambientali, ekonomika u soċjali. U hawnhekk allura jgħid, diġà semmejnieh dal-punt li l-kwistjoni ambientali ma tistax tiġi biex ngħidu hekk mifruda mill-kwistjoni ekonomika u soċjali. Hemm mbagħad l-ekonomija, l-ekoloġija skużawni kulturali. L-ekoloġija titlob ukoll jgħid l-ozza tal-għana kulturali tal-bnedmin fl-aktar sens wiesa tiegħu. Aħna per eżempju, aħna l-Maltin, għandna ambjent patrimonju arkitettoniku u kulturali li hemm bżonn inħarsuh. U l-biodiversità tagħna mhux biss widnet il-baħar, pjanta nazzjonali, imma tant affarijiet li huma endemiċi u ma parti patrimonju tagħna. Jekk jiena ma jibqalix ix-xari naturali, fejn insibhom daw, qed infaqqar lili n-nifsi, qed inċaħħad lill-uliedna minn dak li hu verament Malti. Dawn huma pjanti, dawn huma ħxejjex li kibru hawn biss għax aħna gżira. Imma se nħallulhom post fejn jikbru dawn. L-ekoloġija għall-ħajja ta' kuljum. L-ekoloġija integrali tolqot anke il-ħajja ta' kuljum li għalija l-enċiklika tiddedika attenzjoni speċifika partikolarment fl-ambjent urban. U hawnhekk jitkellem dwar il-fatt li aħna noħolqu l-ambjent mibni l-fakoltà tal-arkitettura illum jisima l-fakoltà tal-ambjent mibni.
jina najt nispera ma jkunx kollu mibni l-ambjent Malta, ġiviri jibqa ambjent anke mhux mibni. U jina nispera li l-fakultà tibda tissemma ambjent mibni u mhux mibni, biex almenu jkollna bilanċ. Dan kollu li żvilupp awtentiku, jgħid il-Papa, jitlob titjib integrali fil-kwalità tal-ħajja umana. L-ispazji pubbliċi, djar, it-trasport u eċċetera. U jgħid hekk, jeħtieġ naċċettaw din hija xi ħaġa qawwija nixtieq naqsam magħkom fin-numru 155, jeħtieġ naċċettaw lil ġisimna bħala don ta' Alla biex nistgħu nilqgħu naċċettaw id-dinja kollha bħala don tal-missier u dar komuni tagħna. Mill-aħħar l-oħra, loġika ta' ħakma fuq ġisimna di l-idea li nirvellaw kontra d-don ta' Alla u ngħidu ma jiena niddeċidi jien min jien u kif jien. Timbidel ukoll jgħid il-Papa f'loġika kultant sottili ta' ħakma fuq il-ħolqien. Jitkellem ukoll il-Papa dwar il-prinċipju tal-ġid komuni. L-ekoloġija umana ma tistax tifrida mill-kunċett tal-ġid komuni. Fid-dinja kontemporanja li fija naraw tanti negwaljanzi u li fija qed jikber dejjem l-att tal-persuni li sfaw skartati imċaħdin mid-dritti umani fondamentali, l-impenn lejn il-ġid komuni jfisser li nagħmlu għażliet solidali fuq bażi ta' għażla preferenzjali favur l-iżjed foqra. Mbagħad jitkellem dwar il-ġustizzja bejn il-ġenerazzjonijiet. Jgħid hekk il-Papa, il-ġid komuni jirrigwarda wkoll il-ġenerazzjonijiet futuri. Illum ma tistax titkellem fuq żvilupp sostenibbli bla solidarjetà bejn il-ġenerazzjonijiet. Se nħallilek lill-uliedna se nħallulhom. Mingħajr parre ma ninsew il-foqra tal-lum evidentement. Żax ngħidlek isma jina irrid nuħsib f'uliedi, allura inti li qed tmut bil-ġuħ se nħallik bil-ġuħ għax jina rrid nuħsib dawk li għadhom ma ġewx. Ovvjament, anke din il-ġustizzja intra u interġenerazzjonali trid tuħossib min għandu bżonn l-għajnuna immedjata. Min din ir-ruħ tal-enċiklika l-kapitlu 4, l-kapitlu 5 mbagħad jibda jiftaħ ftit dialogu f'ambjenti differenti. Il-Papa jgħid dawn il-prinċipi kif se nħadmuhom bħala familja umana. Wara jitkellem dwar dialogu dwar l-ambjent fil-politika internazzjonali, id-dialogu lejn politika ġdida nazzjonali u lokali, id-dialogu trasparenza fil-proċessi deċiżjonali, id-dialogu bejn il-politika u l-ekonomija bejn lejn il-milja umana, ir-reliġjonijiet fid-dialogu max-xjenzi. Dwar il-kwistjoni tal-politika internazzjonali, il-Papa jgħid id-dinja li interdipendenti ma tfissirx biss li nifhmu l-konsegwenzi ħżina tal-istil tal-ħajja tal-produzzjoni tal-konsum jolqtu lil kulħadd imma qabel xejn. Li nagħmlu mod li jiġu proposti soluzzjonijiet ibda minn perspettiva globali u mhux biss biex tiddefendi l-interessi ta' xi pajjiż. Il-pajjiżi qed jgħid hemm bżonn jaħsbu wkoll fil-ġid komuni tal-umanità. U dan huwa perspettiva wiesa' ħafna. Aħna nafu li ħafna drabi diskussjoni fuq climate change, per eżempju, u jew fuq il-fos hemm pajjiżi kbar fid-dinja li dejjem jagħmlu l-vito tiegħu jew inkella joħonqu diskussjoni għax għandhom l-interess politiku intern li joħnoq dan is-sensibilizzazzjoni globali. Id-dialogu bejn il-politika ġdida nazzjonali u lokali, hekk jgħid il-Papa, nikkwota lilu. Fuq livell lokali jistgħu jimbtu responsabiltajiet akbar, sens qawwi komunitarju, ħila speċjali ta' għozza u kreatività iktar ġenerusa. Il-politika u l-ekonomija jgħid għandhom bżonn joħorġu mill-loġika effiċjentista, jifieri issa għandna bżonn nagħmlu dil-ħaġa.
li tħares bis lejn l-immedjat u li tiffoka fuq il-profitt u s-suċċess elettorali fil-futur qrib. Jiġri li l-politika tara bis sal-ponta ta' mneħera. Papa jgħid hemm bżonn li aħna fid-deċiżjonijiet tagħna ma nħarsux lejn il-progress immedjat u lejn is-suċċess elettorali imma nuru responsabilità ikbar. Il-Papa jitkellem ukoll fuq it-trasparenza fil-proċessi deċiżjonali. U jgħid hekk. Fin-numru 182. Partikolarment l-istudju tal-impatt ambientali ta' xi proġett ġdid jitlob proċess politiku trasparenti u sottopost għad dialogu. Waqt li l-korruzzjoni li taħbi l-impatt ambientali veru ta' proġett imħallas bil-favuri spiss twassal għal xorta ta' ftehim stramp li jippruvaw jaħarbu milli jinfurmaw lill-pubbliku jew minn dibattitu iktar fil-fond. Il-Papa qed jgħid aħna irridu nkunu ċari meta nippreżentaw proġett fuq l-impatt veru ambientali. U l-għadu ta' din il-verità l-Papa jgħid hija l-korruzzjoni jew il-fatt li jista' jkun hemm dak li hu jsejjaħlu xorta ta' ftehim stramp. Il-numru 4 ta' dan il-kapitlu jitkellem dwar id-dialogu bejn il-politika u l-ekonomija lejn il-milja umana. U jgħid hekk. Jekk m'għandej hux wiss il-veduti tagħna nistgħu niskopru li d-diversifikazzjoni ta' produzzjoni iżjed innovattiva u binqas impatt ambientali tista' tħalli ħafna qlieħ. Imbagħad jitkellem dwar ir-reliġjonijiet fid-dialogu max-xjenza. Ix-xjenzi empiriċi ma jistgħux jispjegaw għal kollox il-ħajja waqt li s-soluzzjonijiet tekniċi ikunu ineffikaċi jekk jintesew il-motivazzjonijiet kbar li għamluha possibbli ngħixu flimkien li nagħmlu sagrifiċċji li nuri t-tjiba mal-oħrajn. Dawn huma lingwaġġ li r-reliġjonijiet huma mitla sew tiegħu. Ir-reliġjonijiet għandhom jitlu fid-dialogu bejniethom orjentat lejn l-għożla tan-natura, il-ħarsin tal-foqra, l-insiġ ta' xibka ta' rispett u ta' fraternità. Jekk aħna qegħdin ngħidu, id-dinja tal-lum għandha bżonn iżjed dialogu interreliġjuż. Il-Papa qed jgħid il-ħarsien tal-ħolqien, tal-ambjent, huwa pass importanti, essenzjali, f'dan id-dialogu interreliġjuż. Il-kapitlu 6, u għandi natikom l-aħbar tajba li hu l-aħħar kapitlu, jitkellem dwar l-edukazzjoni u l-ispiritualità ekoloġika. Għandu disa punti, imma nixtieq nippreżentahom b'mod ħafif. Il-Papa, per eżempju, l-ewwel punt li nimmiraw lejn stil ta' ħajja ieħor, jgħid li hemm bżonn li aħna niskopru iż-sbuħija ta' sobrieta, stil ta' ħajja li jevita l-ħela. Imma dena ifisser ukoll stil ta' ħajja għażlit tal-konsum li jridu jkunu differenti minn dak li għandna. Hemm ukoll l-importanza li nedukaw dwar l-alleanza bejn l-umanità u l-ambjent. Il-prinċipju li fuqu timbena l-enċiklika, importanti l-ħarsin tal-ambjent bħal meta wieħed jevita l-użu ta' materjal tal-plastik jew tal-karta, inaqqas il-konsum tal-ilma, jifret l-iskarti, sajjar biss dak li jaħseb li se jiflaħ jiekol, 30% ta' dak li nsajru narmuħ. 30% ta' dak li nsajru narmuħ. Ta' min naħsbu fuqa din il-ħaġa. 30% ta' dak li nsajru narmuħ.
U l-papa tiegħi dinna nsajru għalmenu 70% ta' dak li besibna, għalmenu nibdew forsi ifimni jina wieħed l-ewwel wieħed nimmaġina jien sew hemm. Ekku. Ena u paċi. Hawnhekk reġa' titfaċċa l-proposta li nsibu fl-Evanġeli Gaudium, is-sobrijata jekk ngħixu b'libertà war fin tista' teħlisna. Lill-libertà li inti kunt titgħallem tgħix bil-qies. L-ekoloġija integrali hemm ora wkoll minn ġesti sempliċi ta' kuljum li fihom inkissru l-loġika tal-vjolenza, l-abbuż u l-egoizmu. Imbagħad il-Papa jitkellem ukoll dwar il-mistrieħ ċelebrattiv li aħna hemm bżonn niskopru il-jum fil-ġimgħa meta l-bniedem jieqaf biex ikun jista' jgawdi anke il-ħajja tiegħu fil-profondità, jiskopri din id-dimensjoni vertikali u jgħid isma' jiena qiegħed ħaġa waħda mal-ħolqien, jiena wkoll ħolqien tal-Mulej. Wara kollox aħna l-Ewkaristija x'inhi? Il-frott tal-art u xogħol il-bniedem, il-frott tad-dilja, li bil-qawwa tal-Ispirtu Santu huma mibdula fil-ġisem u d-dem ta' Ġesu. Fuq din il-ħaġa il-Papa ma jikkotax nikkotax jien ma jimpurtax, Teilhard de Chardin għandu spiritualità straordinarja. Per eżempju, Mass on the Universe. Meta Teilhard de Chardin juħu l-elementi tal-univers u jagħmel innu ta' tifħir, Ewkaristija, ringrazzjamenti l-Alla bihom. Imma wkoll din għandu wkoll Teilhard de Chardin essayzaj jismu kważi meditazzjoni di Pix, it-teka. Il-misteru tal-Ewkaristija li huwa flott tal-art u xogħol il-bniedem, kif ngħidu fl-Ewkaristija fl-Offertorju, li bil-qawwa tal-Ispirtu Santu jitbiddel fil-ġisem u d-dem ta' Ġesu tal-Mulej. Jiġi divinizzat. Divinizzat. Għall-insara temmen falla wieħed li hu komunjoni trinitarja iwassal għall-ħsieb li r-realtà kollha għandha fuqha il-marka speċifika trinitarja. Anke l-persuna umana hija msejħa tassumi dan id-dinamiżmu trinitarju. Ħalli toħroġ minna nifisa biex jgħix il-bniedem f'xirka ma' Alla, mal-oħrajn u ħlejjaq kollha. Ma jistax jonqos f'enċiklika papali li l-Mulej isellem lilhom Ġesu, l-Marija, li ħadet ssib Ġesu, issa qiegħda tgħix miegħu bħala omu reġina tal-ħolqien kollu, u ħlejjaq kollha jgħannu ġmiela. Ma il-Papa jsitu wkoll San Giuseppe, kif tafu l-Papa għandu devozzjoni speċjali lejn San Giuseppe, rid ukoll li fl-istemma tiegħu il-Papa hemm ix-xemx tal-Ġiżwiti biex ngħidlek bl-isem ta' Ġesu, IHS, Jesus Hominum Salvator, imm ukoll l-istilla l-Marija u hemm il-warda tan-nard li hija s-simbolu ta' San Giuseppe. Hemm il-familja mqazza fl-iskudo tal-Papa. U dwar San Giuseppe jgħid ħdejja fl-Evanġelu jidher ħdej Marija, Giuseppe bħala raġel ġustu ħaddiem, mimli b'dik it-tenerezza ta' minu verament qawwi. It-tenerezza ta' minu verament qawwi. It-tnejn jistgħu jgħallmuna kif nimmotivaw ruħna biex inħarsu din id-dinja li Alla tagħna. Jiena nixtieq nistedinkom biex issa nsibu il-paġna fil-verżjoni Maltija tal-enċiklika l-paġna 248. U flimkien nitolbu dawn iż-żewġ talbiet talba għal din l-art tagħna u mbagħad talba nisranija mal-ħolqien. Mela 248. Mulej l-aktar oli li tinsab fl-univers kollu u fl-iċken waħda mill-ħlejja tiegħek, int li ddawwar biħlewitek kull ma jeżisti, sawwa fuqna l-qawwa ta' mħabtek
biex nistgħu nieħdu ħsieb tal-ħajja u tal-ġmiel. Kattar fina l-paċi biex ngħixu bħal aħwa bla ma nweġġgħu lil ħadd. Missier il-foqra, għajna nifdu lill-imwarbin, lill-minsijin ta' din l-art li jiswew tant fajnejk. Fej ilna ħajjitna biex inħarsu d-dinja u mhux inħarbtuha, biex niżergħu l-ġmiel u mhux it-tinġis u l-erda. Miss il-qlub ta' dawk li jfittxu biss kif se jgawdu huma minn fuq dar il-foqra u l-art. Għallimna niskopru l-valur ta' kull ħaġa, nikkontemplaw baġeb, narfu li aħna ta' bil-ħaq ma' qudin ma' ħlejja kollha, fil-mixja tagħna lejn id-dawl tiegħek bla tarf. Inrodulek ħajr li ta' kuljum tinsab magħna, weżinna nitolbuk aħna u nitqabdu għal ġustizzja, l-imħabba u l-paċi. Ejjew nagħmlu t-talba nisranija mal-ħolqien. Infaħruk missier maħlejja kollha tiegħek li ħarġu minn dirajk setana. Huma tiegħek u nfawra bil-preżenza tiegħek u bil-ħlewwa tiegħek tkun infaħħar. Iben ta' Alla Ġesù, minnek inħalqu l-ħwejjeġ kollha. Inti ssawwart fil-ġuf ta' omm ta' Marija. Sir parti minn din l-art u ħaris lejn din id-dinja bajnejn ta' bniedem. Illum int ħaj f'kull ħlejqa bil-glorja tal-qawmin tiegħek. Tkun infaħħar. Spiritu Santu li bil-dawl tiegħek tmexxi lil din id-dinja lejn l-imħabba tal-Missier u sieħeb il-karba tal-ħolqien. Intu kol tammar fi qlubna biex tiġbidna lejn it-tajjeb. Tkun infaħħar. Mulej Alla wieħed u tlieta, komunità tal-ħaġeb ta' mħabba bla tmiem. Għallimna nikkontemplawk fil-ġmiel tal-univers fejn kollox ikellimna dwarek. Anqal fina għanja ta' tifħir u gratitudni għal kull ħlejqa li inti għamilt. Għatina l-grazzja li nħossuna mwahda b'mod intimu ma' kull ma' jeżisti. Alla ta' mħabba, urina xinu postna f'din id-dinja bħala għodda ta' mħabtek aħlejja kollha ta' din l-art, għax lanqas wieħed minnhom biss mu minsi minnek. Dawwa lil dawk li għandhom is-seta' u l-flus, li ma jmorrux jaqgħu fid-dnub tal-indifferenza, imma jħobbu l-ġid komuni, iwiznu lid-dajfa u jieħdu ħsieb ta' din id-dinja li fiha ngħixu. Il-foqra u l-art qed jokorbu. Mulej, bil-qawwa u bid-dawl tiegħek ħulilna biex inħarsu lil kull ħajja, biex inħejju għal ġejjini aħjar, biex tiġi saltnate ta' ġustizzja, ta' paċi, ta' mħabba u ta' ġmiel tkun infaħħar. Amen. Laudato si. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Sal-aħwa dan il-klim tal-Papa. Jiena nimpenja ruħi f'isem ippermettu li ngħidilkom anke f'isimkom aħna l-Knisja f'Malta. Li dan il-klim tal-Papa nibdew aħna noħduh bis-serjetà. M'għandna l-ebda dritt nippretendu li ħaddieħor jagħmel xi ħaġa jekk aħna ma nkunux aħna l-ewwel li nagħtu l-eżempju. Il-bieraħ kelli laqgħa sabiħa mal-provinċjali wkoll irġielu nisa li jaħdmu dedikazzjoni kbira f'din l-Arċidjoċesi Għażiża. U tkellimna fuq din il-ħaġa, hemm bżonn li aħna jkollna in inverted commas, politika li timxi fuq il-gwida li qed jagħtina l-Papa Franġisku. U aħna nwiedu lill-Istat Malti l-kooperazzjoni tagħna, l-inkoraġġiment tagħna, anke l-kritika tagħna li xle, imma b'sens tal-lealtà. Għaliex aħna nemnu li mhux ir-rwol tagħna li nkunu sostituzzjoni għal-politika,
Aħna nirrispettaw il-politiċi tagħna u nitolbu għalihom bir-responsabilità gravi li għandhom u m'għandna l-ebda pretensjoni li noħdulhom ir-rwol tagħhom. Nitolbuhom biss li magħna magħna. Aħna għandna din responsabilità kbira magħna nassiguraw mhux biss għalina nfusna. Ħajja sostenibbli li hemm bżonn tkun ħajja anke ta' rażan u ta' deċiżjonijiet għaqli, imma li nieħdu ħsieb responsabilità kbira il-futur tal-ġenerazzjonijiet li ġejjin biex aħna nagħtuhom verżjoni ta' Malta li tkun sabiħa. Mhux bil-forsi sbaħ imma sabiħa. Għax dejjem sabiħa Malta. L-istaġun kolli tagħha dejjem sabiħa. Aħna inħobbuha nħobbu kull rakna ta' din il-gżira ta' dawn il-gżejjer, nafuhom, nixtuqulhom kull ġid u jew naħdmu flimkien bħal-aħwa irrispettivament mill-kuluri tagħna, mill-perspettivi tagħna u r-ruoli tagħna. Kulħadd fi r-ruol tiegħu. Imma hemm bżonn naħdmu flimkien bi-spirtu ta' rikonċiljazzjoni u anke ta' onesta. Nirringrazzjakom ħafna.